Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Sema li kien Ġesu ta' Nazaret qabad jgħajjat u jgħid Ġesu bin David ikollok ħniena minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħajtu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat bin David ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu huma sejħu lill-lama u qalulu għamel il-qalb qiegħed isejjaħlek dak tajjer il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu qallu xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni wieġbu l-ama. U Ġesu qallu mur il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqgħu miexi warajh fit-triq. Il-kelma tal-mulej. It-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu mill-nubidna. Ma nafx qatt x'indunajtu li l-uniku mod biex insiru nafu lil Ġesu. Ovvjament ma nistgħux niltaqgħu miegħu għax aħna meta kien jgħid Ġesu kunna għadna qas twilidna. Allora l-uniku mod li niltaqgħu ma' Ġesu u nsiru nafuh huwa permezz tal-kelma. Jekk Ġesu għax għamil dnub jobodni jew ma jrid xaf bija aktar, għax aħna hekk imdorin, però Ġesu huwa differenti. U dan naraw fil-dawl. U ħafna drabi jiġrilna bħal ċerta nies fil-Vanġelu, pereżempju l-Fariżej. Kienu għomja għax ma rfux x'inhi verament il-fidi. Il-fidi kienet setta liġijiet li trid tobdihom biex issalva. Kultant aħna nirriduċu wkoll ir-reliġjon tagħna immur il-quddies il-ħadd għax obbligu. Qed kemm il-darba din. Pjuttost immur il-quddiesa tal-ħadd għax ħan niltaqa' ma' Alla li jħobbni fil-kelma u fl-Ewkaristija. Għalhekk ma tagħmilx sens. Jiġu ħafna jgħidulek Fader ma smajtx quddies imma smajta fuq it-television. Jek ikolli għarusa jew nħobb il xi ħadd nkun kuntent li nara biss fuq il-mobile jew nkun irid niltaqa' magħha personali. Jiena niġi l-quddiesa għax dik hija l-laqgħa tiegħi mal-maħbub tiegħi. Il-Fariżej dik waħda mill-affarijiet. Pereżempju tiftakruh il-Vanġelu ta' dak il-ġuvni li qallu murej x'irrid nagħmel biex nidħol fis-saltna tal-Alla. Qallu obdi il-komandamenti, għallu dak ġan għamlu, għallu mela mur beħ kollox wejja warajja. Dan kien għami, kellu l-flus jgħamuħ, kellu l-ġit ta' dinja. Il ma kienx għama mitwelit, għax Ġesu għallu xie trid nagħmilek, għallu li nerġa' nara. Ġifieri dan probabilment spiċċa fit-triq f'qir. Aktarx kellu d-dar tiegħu, kellu x-xogħol tiegħu, għama u forsi l-ftit flus li kellu nafaqhom biex idewwulu għajnejh u ħadd ma rnexxielu u spiċċa fil-ġenb tat-triq jittallab. Kien sema b'Ġesu żgur. U kien sema bil-fama tiegħu li fejjaq u mar jistennieh. Sema ftit tard għax Ġesu kien ġa daħal Ġeriko, fil-fatt il-Vanġelu jgħidilna li hu ħireġ mar jistennieh. U bada jgħajja tal-volja ma kienx jaf ux fil-qrib. Ġesu bin David kirja lejsun ikollok ħniena minni. Mija aħna kemm il-darba ngħidu lil Ġesu jew irridu nersqu lejn Ġesu u bħalma ġralu dan id-dinja ma tħallinix. Kulħadd uqgħod kwiet ħallik mill-Knisja, ħallik mill-Vanġelu u baqa' jgħajjat. U kienu n-nies ta' ma' Ġesu stess, l-apostli stess li siktuh. Imma hemmhekk imbagħad naraw min-naħa l-oħra Ġesu min kien.
f'dak l-istorbju kollu, f'dawk in-nies iduru miegħu xorta samaħħa lajta. U Ġesu kien psikologu kbir ta' ma jgħatx ma' n-nies jew mal-apostli tiegħu, imma involvihom, ejdulu jiġi. Mhux għajat magħhom għax ma tħallu. Tina l-poter dan qed jara veru għal-voli kien għami li nerġa' nara għalfejn rid jara biex isegwih. Il-Vanġelu jgħidilna li mar isegwih wara. Issa, id-domanda din, xi tfisser li tkun għami? U jien għamil domanda li l-nifsi. Jiena verament nara lill-Alla kif inhu. Jew għandi in-nuċċali li liebes jagħmini. Li tibda tara huwa passaġġ huwa mixja. Għal-bidu aħna il-fidi tagħna tkun kif għalmuwilna l-katekizmu. Imma bil-mod il-mod anki San Pawl meta kellu l-viżjoni fil-mixja tiegħu lejn Damasku dam ħafna ma jarax. Li tara hija mixja. Jillewel tqajt ma' Ġesu bħala tifel imbagħad tibda tifhem minnu Ġesu għalik. L-apposta waħda. Aqqas ċans naħseb f'dawk ta' madwari. It-tfal tiegħi kibru u laqqas naf li kibru, ma nafhomx. Għax ħsiebni fil-passat jew aktar u aktar fil-futur. Dawn huma l-affarijiet li lilna jagħmulna. Per eżempju li ma naċċettax jew ma nkunx konxju li l-kull min poġġi li ħdejja Ġesu jiena qiegħed hemm biex ngħinu biex inħobbu. Forsi jkun ir-raġel, forsi tkun il-mara, forsi jkunu wulidi. In-nies ta' ħdejja ta' fuq ix-xogħol. Ninagħlaq fiha nnifsi, jiena biss neżisti. Il-fjura fluk ma tinfetaħ għall-oħrajn ninagħlaq fiha dak li jettilkom fil-bidu. Noħolqu Alla ġbija tiegħi, ġbija dak li naħseb jien. Alla huwa dak li jien naħseb dak u Alla kif ħloqtu jiena mentri Alla u kompletament differenti. Alla jħobbna kif aħna, mhux kif suppost inkunu, għax ħadd minna u ġew ibda minni mu kif suppost ikun, ħadd minna. U ħadd minna sal-aħħar ta' ħajtu mu ħajkun kif suppost ikun, għalhekk Alla salvana, imma Alla jħobbok kif int. Mhux kif suppost tkun. Pjuttost għax ninduna li Alla jħobbni kif jien inbiddel ħajti. Meta xi ħadd iħobbni, jiena mingħajr ma rrid inbiddel ħajti. Meta ninduna li jien maħbub, inħobb lura. U dan li qed jgħidilna Ġesu. Jiena nħobbkom. Iftħu għajnejkom. Arawni kif jiena. Tħallux il-qalb tagħkom ma tarafnix. Nitolbu li Ġesu għalhekk itina dan id-don illi naraw verament bl-għajnejn tal-qalb u tar-ruħ biex inħobbu ngħixu l-fidi tagħna mhux bħala set ta' regoli għax dik hija ċeċità dik hija li tkun għamita imma ngħixu reliġjon tagħna għax inħobbu. Jien irrid inħobb lil Ġesu. Dik il-qofol ta' kollox. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nbullifa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen għammin belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Sant u mill-għlijat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma qjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda Qaddisa, Kattolika, Apostolika, nistqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti Jeżis, bħal raġel għama ta' Ġeriko nduru lejn il-missieru nitolbu ħidaw lilna qalbna bil-fidi f'Ġesu, bin David, is-Salvatur tagħna, billi ngħidu flimkien mulej iftħilna għajnejna għal-fidi. Tolbu għal-Knisja biex tkun sinjal ta' dawlu tama nitolbu.
U Alla inti d-dawla l-lomja li fibnek il-wahdini tajtna l-qassis il-kbir li ħen għal kull min jinsab maħqur u fidlam. Għati widden nitolbuk għat-talb tagħna u għamel li l-bnedmin kollha jarfu f'Ġesu bin David it-tjubija tal-imħabba ħalli jiddawlu bil-kelma tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-missi li jista' kollox. Ħares nitolbuk mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Bitloħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħinna l-bibien tas-sema. Għalek fl-imkien mal-anġlu u l-qadisin kollha intennulek li nuta tifħin u ngħidu bla jeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Is-smawiet u l-ard mimlija bil-glorja tiegħek. Wasalna fil-ogħla tas-smawiet imbierek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati. Ħajl ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu għalit li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu dik it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-Missierna, u ngħidu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid inti kif is-sema kif ukoll fl-ard. Ħobżna il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf tal-Alla. Ħaruf tal-Alla. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. narfu verament ġifieri tgħix il-fidi, narfu kemm tħobbna, narfu illi qalbek ma tgħaddix mingħajr l-imħabba tagħna. Ta' dan nirringrazzjawk Ġesu tal-illum tajtna din l-okkażjoni li niltaqgħu miegħek fil-kelma tiegħek u fl-Ewkaristija. Glorja lil Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej is-sakramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nhar il-11 ta' Novembru fuq it-Suntier tas-Santwarju ser isir mill-ġdid ir-Rużarju għawx flambo bħala talba għal paċi. Ejjew ninġabru flimkien biex fis-6 ta' filgħaxija nitolbu għal waqfien mill-gwerer
jekk ikun il-maltemper u żarju jsir ovvjament fil-Knisja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.